Jina Stephanie Borg, naqodha Rabat, Malta. Jina designer u impimġi. U illi nikrea din il-kollezzjoni li jaspirata minn pajizi għal dawn l-aħar 11 sena. Meta mpinġi bib u meta natihom titlu, ċalija l-bib jisu għandek il-jisu portrait għadar, għallura li għet jilqak. Il-ħadit, il-ferro battuto, il-ħabbati, bil-mot il-mot, sfortunatament, daw snajja għet jintilfu wkoll. Naħseb jiena bli nagħmel dak hu l-messaġġ tiegħi li għandna nżommu, nożżu, niċċelebraw il-tradizzjonijiet li ħallewna l-ġenerazzjonijiet ta' qabilna. U taħseb li huma? Kejs. Hekk huma. Għalija hija importanti li t-tfal tiegħi jesperjenzaw il-kultura ta' Malta, speċjalment li iktar ma mmorru fi żmien il-kultura tagħna taf tintilef. Ħafna nies jirrelataw ma' ħadi għax ġibilhom ħafna memorji ta' meta kienu iżgħar, meta n-nies kienu joħorġu biseġġu fuq l-adba ta' quddiem il-bib u jintaqgħu jgħidu kelma fil-għaxija. Malta ila sa fl-Unjoni Ewropea 15-il sena. Il-benefiċċji narawhom ukoll fis-sens ta' restaw, ħafna restaw li sar. Nixtieq noħodkom sal-gżira ta' Għawdex, partikolarment iċ-ċittadella. Huwa proġett li ġi restawrat dan l-aħħar bl-għajnuna tal-Unjoni Ewropea. Huwa sabiħ li Malta ma baqgħux biss qisha destinazzjoni tal-baħar u l-bajjiet u tax-xemx. Huwa post għal min irid jagħmel żjara kulturali. Illejla qegħdin fil-Palazza Pariża, ġona xar għal Malta Artisan Market. Gost ovvjament li n-nies jarfu x-xogħol tiegħi u japprezzaw dak li nagħmel. Thank you, sure, thank you very much. Nixtieq ninkompli nesporta l-wirt kulturali ta' art twelidi li tkun xewqa kbira tiegħi ovvjament. Bye bye. Bye, enjoy.